kif inkassar l-opinjonista tal-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista f'artiklu fuq The Shift News ipprova jitfa' l-industrija tal-gaming f'dawn l-ikraħ. Dan hekk kif ipprova jirkeb fuq qatt kriminali ta' hacking li sar minn ċittadina Ġermaniża fuq is-sit tal-Awtorità Maltija tal-Gaming. Din il-hacker hija parti minn komunità ta' hackers li fil-passat spiċċaw arrestati mill-awtoritajiet Amerikani tal-li bjaw sigriti tal-Istat lill-KGB, is-Servizz Sigriet tal-Unjoni Sovjetika, u hija stess fil-passat kienet spiċċat ittellet il-qorti. Minflok ikkundanna l-hacking ta' informazzjoni sensittiva, Ħaten Beppe Fenech Adami prova jagħti l-impressjoni li bħalissa jeżistu suspetti serji fuq l-industrija tal-gaming f'pajjiżna. Dan fost l-oħrajn billi kwota artiklu ta' Reuters li ma qalx li dan l-artiklu kien ippubblikat fl-2017 u jitratta l-operat tar-regolatur fi żmien Gvern Nazzjonalista, tant li r-regolatur kien għadu jismu Lotteries and Gaming Authority. Kassar kompla jikwota artikli oħra antiki, ħafna minnhom miktuba kważi 10 snin ilu, filwaqt li jagħti l-impressjoni li huma reċenti. Passoltu Kassar infexx f'numru ta' attakki personali kontra uffiċjali tal-istess Awtorità Malta għax skontu dawn mhumiex kompetenti. Fost ir-raġunijiet semma li kien hemm minħadem fl-istazzjon 1 jew serva karigi taħt Gvern Laburista. Dan f'konferma kif għall-establishment nazzjonalista il-fatt li persuna tkun assoċjata mal-Partit Laburista ma jistgħux jokkupaw karigi professjonali jew maniġerjali. Intan din il-ġimgħa stess, il-medja tal-Partit Nazzjonalista pruvat tagħti l-impressjoni li l-industrija tal-gaming f'pajjiżna tinsab taħt pressjoni. Li ma qalux tal-Partit Nazzjonalista li skont l-Uffiċċju tal-Istatistika bħalissa hawn rekord ta' 9544 xogħol vakanti x'imtela f'pajjiżna, jew 9 darbit l-ammont li kien hawn fl-2012. Dan filwaqt li l-gaming għandu valur miżjud li kważi jmiss iż-2 biljun euro, jew 3 darbit u nofs dak li kien fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista.